din jattina senati għaj li għet nħuħsib din il-loba li għet namlu mal-staff tana u mal-players ovvjament uffiċjali li għajħudu sen fil-maratona. Minna ħatana ħna li għem pala bank naħdmu ħafna fil-komunità, kem b'aspett ta' sport, kultura u affarijiet oħrajn u din ta' taħt il-kappell tal-sport. Il-bank huwa l-main sponsor tal-maratona u għal-daqstant aħna ħassejna li bħala staff tagħna għandhom jagħtu ftit ukoll mill-ħin tagħhom biex ikunu jistgħu jipparteċipaw ukoll għal din il-logħba. Ħriġna appell lill-staff tagħna u nistgħu ngħidu li dis-sena għandna ħafna ktar kellna ħafna ktar rispons mis-sena li għaddiet għandna 18 il-staff member li jieħdu sem nisperaw li morru tajjeb iktar minn li morna snin ta' qabel. Inna li preparaw bħala players għal xahru nofs fil-verità. Preparazzjoni minnaħat teknika u fizika minnaħat għal coaching staff li għem jahdem miħaj, kun jgħu li beda minn marzu fuq dak. Xinti ġew iktar n-nies ta' data tal-Providenza tkun esperjenza indimentikabbli xkun taf li jattat il-ħin tijak għan nies li vera jkollhom bżonn. Tim tal-BOV huwa l-employer tiegħi prattikament u aħna bħala BOV aħna l-main sponsors ta' dan l-avveniment ta' kull sena, nagħtu l-kontribut tagħna u ħankun qed ngħid lit-tim tiegħi u l-employer tiegħi biex nagħtu l-input tagħna wkoll ħankun qegħdin nilabu flimkien mal-players l-oħrajn li huma wkoll sħabi wara kollox għax hawnhekk kulħadd jiġi familja waħda. Għalxiex qegħdin hawnhekk illum? Ġejna hawnhekk biex nagħtu support mill-aħjar li nistgħu nippreżentaw il-bank ukoll. Ħaġa bħal din jiġifieri niltaqgħu barra mill-offiċċji tagħna xi ħaġa sabiħa wkoll għall-istaff, so why not? Ta' sekondi vantaġġi, ma tantx nagħmel il-bot minnhom. Ilek tilab volleyball jew din l-ewwel esperjenza tiegħek? Ġieli labt mal-bank u hekk u qabel kont nilabu ftit. Edej għandi tal-logħba, però le ġej biex nieħu pjaċir. Ġejna llum hawnhekk bħala BOV, mhux se nkunu qed naħdu sehem fil-maratona proprja. Biex ikun nistgħu nuru s-support tagħna l-min qed jipparteċipa, kun qed nibu friendly kontrihom. Illum qed nissupportjaw il-min ħajħu sehem. Anke bħala l-BOV huwa parti wieħed mill-sponsors ta' l-okkażjoni tal-event. Qed ngħidu wkoll nagħtu support min ħajju sehem li huwa jagħmel l-ikbar sagrifiċċju meta jagħmel ammont ta' sigħat biex ikun jista' jilħaq l-għanijiet biex bil ta' flus jiġifieri that is our aim today biex ngħidu nassupportjaw il-min qed jieħu sehem fil-maratona propja li tibda dalwaqt. Il-volleyball li nlab minn kelli 12-il sena ġifri ħafna. Kull season għandu l-esperjenzi tiegħu, kull season iġib miegħu l-ups u downs. Ma naħseb iktar ma tkun tim maqut, irrilevant jekk tkun xtim tajjeb jew kollok il-beginners miegħek, jekk hemm il-komunikazzjoni tasal kullum kien.